Il-UʿM Voice of the Workers qed tappella lill-Gvern biex jimxi bit-trasparenza u jispjega l-mekkaniżmu li permezz tiegħu qed jogħla l-gass. Dan wara li l-Gvern ta' Joseph Muscat ħabbar li reġa' żied il-prezz tal-gass b'50 ċenteżmu għal kull ċilindru ta' 12 kilo. B'hekk ċilindru tal-gass ta' 12 kilogramma illi kien jiswa 15.50 ċenteżmu issa ġie jiswa 16 euro. U żieda tkompli tikber għal ċilindri tal-gass b'kapaċità ikbar kif kull daqs ta' ċilindru ogħla bi prorata. Din kienet it-tieni żieda tal-prezz tal-gass pajjiżna fl-aħħar 6 xhur. Nitolbu lill-Gvern anke biex jagħmel spjegazzjoni ta' kif il-mekkaniżmu jaħdem meta niġu biex nollu il-prezz tal-gass. Dan għaliex hemm waqt li skont l-EU import price hemm il-prezz tal-gass ogħla għal $6.9 tajjeb. Aħna f'Malta rajna li l-gass fuq ċilindru ta' 12 kilo f'Lulju li għadda ogħla b'euro u issa ora b'50 ċenteżmu ta' euro. Joseph Vella fakkar kif iż-żieda fil-prezz tal-gass taffettwa l-ispiża ta' kuljum fil-ħajja tal-ħaddiema u għalhekk wieħed irid jieħodha konsiderazzjoni meta jikkalkula l-għoli tal-ħajja. Mhux ħajkun hemm din it-tip ta' spjegazzjoni, ovvjament jisu m'hemmx ħanajtek idea ma xiex qegħdin norbtu iż-żieda tal-prezz tal-gass li għandu impatt ukoll fuq il-baskett tal-għoli tal-ħajja wkoll. Il-poplu se jibqa' jħallas dan il-prezz ogħla tal-gass għal sena sħiħa kif il-Gvern rabat lill-poplu b'dan il-prezz.